Minn Għawdex għall-Alaska, xogħol audiovisiv tal-artist kontemporanju Austin Camilleri. Għall-ewwel darba qed jiġi esibit fil-Mużew Anchorage fl-Alaska. Il-mużew qed itella sensiela ta' wirjiet ta' artisti mill-Mediterran u fetħu dan il-proġett bix-xogħol tal-artist Austin Camilleri. Issa dalam huwa xogħol parti mix-xogħlijiet tiegħi ta' test. U jiena meta nuża tekst ħafna drabi nuża l-lingwa Maltija. Huwa xogħol li sar fil-2017, 2017, u l-ewwel darba nintwera fil-fatt kien Brussell, il-Bozar. Il-Mużew tal-Anchorage, li huwa l-Mużew ewlieni tal-Belt ta' Anchorage fl-Istat Amerikan tal-Alaska, huwa wieħed mill-ftit mużewijiet li qed jimbotta azzjoni konkreta fejn jidħol il-bidliet fil-klima li qed jinħassu ħafna f'din il-parti ta' fuq tal-dinja. Għalija interessanti ħafna, anzi huwa importanti ħafna li b'xi mod ieħor qed jitkellem ukoll fuq il-climate change għax it's close to my heart. Però il-climate change għalina jien norbot ħafna mal-immigrazzjoni. U parti essenzjali tax-xogħol tiegħi in general huwa l-immigrazzjoni. U sabiħ kif iż-żewġ affarijiet jitkellmu intrinsikament ma' xulxin flimkien f'post totalment differenti minn tagħna. Hawnhekk għandna realtajiet li qegħdin iseħħu bħal komunitajiet li qed jiġu mġela li jiċċaqalqu minn fejn dejjem kienu għall-art iktar biex ngħidlek sikura, u allura l-mużew qed jimbotta aġenda b'saħħitha ħafna li hija wkoll aġenda globali. Fil-fatt ix-xogħol illi nagħmlu fuq il-bord huwa li nwasslu kemm l-attenzjoni tal-pubbliku ġewwa Anchorage kif ukoll għall-pubbliku globali aġenda illi permezz tax xogħlijiet ta' artisti partikolari tkun tista' tiġi komunikata ħafna aħjar. Interessanti ħafna li wkoll naraħ fuq livelli differenti, fis-sens fuq livell purament estetiku, fiżiku. Għax dan intwera darbtejn, intwera darba Malta, l-ewwel darba Brussels u darba Malta. Imma ntwera darba fuq screen u darba fuq projection vera żgħira. F'dal każ qed jintwera f'projection kbira ħafna, faċċata ta' mużew, ġifieri dak diġà għalja u intriganti. Dan l-arloġġ li għalija kien marbut ma' arloġġ tipikament Malti, l-arloġġ tal-lira, li kull kwarta jibda l-ħin allura jien hekk fid-disa, qed naraw id-disa, imbagħad fid-disa u kwart imur għal-disa u kwart, imbagħad fid-disa u kwart imur għal-disa u nofs. F'kuntest ta' l-Alaska qed jieħu sens importanti f'dan il-kuntest ta' climate change u ta' rise of sea levels. Forsi Malta f'pajjiżna jista' jagħti il-każ li maħniex daqshekk konxi li din hija realtà li qiegħda tiġri, mhux li se tiġri, imma li qiegħda tiġri, u permezz tal-arti u tal-kreattività il-messaġġ jista' jitwassal b'mod b'saħħtu u b'mod ċar għall-udjenza internazzjonali. U dan huwa r-rol ta' artist Malti li f'dak każ huwa Austin Camilleri li qed jgħin biex jasal dan il-messaġġ b'saħħtu u b'mod ċar ħafna.
Maltarti se jiltaqa' mal-artist Austin Camilleri li qed jesibixxi xogħol audiovisiv fil-Mużew Anchorage fl-Alaska.